مرحبا، اللوم ħankun qegħdin naqraw il-ktieb Il-Misteru tal-Xindi miktub minn Tony C. Kutajjar. Dan il-ktieb joħodna lura fis-sena 1798 Malta kienet għadha taħt il-ħakma tal-Franċiżi. Darba kultant meta fir-raħal kienu kun hemm xi ftit tal-kwiet biex jiftaħ il-ħanut tax-xorb fejn kienu jintaqgħu il-ħbieb tas-soltu. L-ewwel darba li fetaħ wara l-mewt ta' Ġanni, il-kliem waqa' fuq il-kuraj wara dan iż-żagħżugħ qalbini u l-ħasra li ġuvnot bħalu spiċċa hekk ħesrem. Kulħadd kien imnikket u fl-istess ħin irrabjat għall-Franċiż. Jiena ma nafx kif se nispiċċawha, kienet jgħid French. Dawn huma soldati imħarġin u armati kif imiss u aħna ħala. Kull ma nafu hu kif naħartu ħabel raba u kif niraw merħla mos. Għala ħares ma kien xaħat bħal Brared jorganizza biex ma nibqawx taħt il-madma ta' dawn il-qabda pagani għal Giuseppi, iżda ma jridx jasarna għal flus bħalma qed jagħmlulna bit-taxxa li qed jivvintaw, ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Kulħadd jipprova jixorbilna demna. Jien minni m'għandix minn fejn agħti Brared jaħseb li jien xi sinjur bħalu. Jagħti min jista' French, ħadd mu jobbligak tagħti bil-fors, kull ma nafu li din hija ġusta u hemm bżonn nagħmlu ftit sagrifiċċju. Kull ilma jaqtalax u ħallina Nikol kemm se ndumu nagħmlu sagrifiċċji. U mbagħad ikollok ġuvni bħal Ġanni u malaj jonxulek dan hu s-sagrifiċċju. Jien ngħidlek il-flus u l-lam u juruk id-dawl. M'intix titkellem tajjeb għallu Nikol, Brared qed jagħmel sagrifiċċji kbar u jpatti u l-kinna. Mhux ta' min intuħ palata meta huwa tant qed jaħdem u jistinka għalina. Naqbel miegħek 100% kalanċ għal nies qalbina u ġenerużi bħal Brared mhux ta' min ħallihom jitqabdu u jitħabtu weħidhom. Rajna kemm irnexxielu jiġbor fi ftit sigħat, kulħadd jeħtieġ li jgħin kemm jista'. It-tifel tiegħi Ġiljan kien minn tal-ewwel li joffra li joqgħod kampnar għala volja qatt għandu 13-il sena. Anke joħtu Lieni li det tmur miegħu iżda jien ma stajtx inħalliha. Taf x'naf ma għandna l-ħadd bħal Brerat fir-raħal. Ma nafx daqshekk kemm se jirnexxielha nniefqu lil dawn is-soldati reġa' għal French. Saqajna għandna 6,000 soldat l-aktar imħarġin fid-dinja, armati sa snienhom u bħażniet kbar ta' qamħ. U aħna x'għandna x'nu nies mingħajr l-ebda taħriġ militari. Meta l-Maltin jiddeċiedu li jkunu qalbina, ħadd ma jkun jista' lihom għal kalenċ x'inwarrab minn wara l-bank u ġieħdejhom. Il-Karkariżi diġà bdew juru snienhom u bi bniedem bħal Brared aħna kapaċi nieħduhom kontra kull mewġ, kontra kull Napoleon li qatt kien hawn fid-dinja. Intom taqblu ma' Brared u mal-kawża ġusta li qed jagħmel, x'taħsbu li ġara wara u fiex daħal ir-razzett. Aqraw il-ktieb Il-Misteru tar-Razzett ta' Xindi biex issiru tafu.